Fl-ewwel laqgħa annwali mal-ambaxxaturi Maltin, il-President ta' Malta George Vella appella biex il-koll ikunu kburin b'Malta illi jirrappreżentaw. Huwa qal li dan għandu jsir billi lil Malta jiddefenduha bi professjonalità u lealta fuq kollox għall-valuri li pajjiżna jħaddan. Fid-diskors tiegħu huwa saħaq fuq l-importanza li l-koll jaħdmu flimkien mingħajr ma jħarsu lejn luċuħ. Huwa tkellem dwar sfidi internazzjonali li qed taffaċċja d-dinja fosthom is-sitwazzjoni fil-Libja. Stqar li l-biża' tiegħu li bħala riżultat in-nuqqas ta' azzjoni timmaterjalizza f'kunflitt wara bibna. Il-President qal li hemm numru ta' raġunijiet għaliex ma rridux inħallu dan iseħħ fosthom minħabba tkabbir ekonomiku u l-istabilità tal-pajjiż, kif ukoll minħabba s-sigurtà ta' reġjuni bħall-Afrika ta' fuq u Saħel kif ukoll l-immigrazzjoni. Huwa staqsa jekk il-komunità internazzjonali sfortunatament draġ bil-konflitt fil-Lvant Nofsani u fisser kif dan ma nistgħux inħallu isir hekk kif il-ħajja ta' eluf ta' persuni minn Iżrael u l-Palestina qed tkompli tkun f'periklu ma' kuljum li jgħaddi. Il-President Vella tkellem ukoll dwar il-każ tal-qtil tal-immigrant Lassana Sulejman. Hawnhekk fisser kif lilien minn numru ta' immigranti, id-diskussjonijiet fuq is-solidarjetà u soluzzjonijiet internazzjonali possibbli dwar l-immigrazzjoni jridu jibdew mid-djar, l-iskejjel u l-isptarijiet. Il-President ma naqasx milli jitkellem dwar l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u hawnhekk qal li l-lingwa populista hija sfida immedjata li l-proġett Ewropew qed jaffaċċja. Il-President fisser kif il-koll għandna dmir illi nitkellmu favur Ewropa ta' valuri, integrazzjoni, libertà u ugwaljanza. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela illi fakkar kif anke dawk l-ambaxxaturi li mhux ġejjin mill-korp diplomatiku għandhom sem importanti ferm xjagħtu bl-esperjenzi varji tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.